Il-Kamra tal-Periti laqat b'sodisfazzjon il-miżura li wieħed jista' jagħti valur lill-proprjetà li jixtri permezz ta' perit tal-għażla tiegħu. Dan ifisser li daqshekk se jintbagħat perit tal-Gvern jekk mhux fejn ikun hemm suspett ta' abbuż. Chris Mintoff, il-Viċi President tal-istess Kamra, fisser kif din l-inizjattiva turi fiduċja mill-Gvern fil-periti. Kontenti li l-Gvern għaraf ix-xogħol li nagħmlu biex aħna nżommu kemm il-professjoni tagħna aġġornata bil-sistemi metodoloġiji xjentifiċi ta' kif jiġu l-valutazzjonijiet. U aħna bħala periti nqogħdu attenti ħafna għall-konsumatur, għall-klijenti tagħna. Ġifieri di l-Gvern irrikonoxxiha wkoll inkludija fil-liġi. Kien tal-istess fema il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Sandro Ketkuti. Kull perit u kull espert li kapaċi jagħmel valutazzjoni fuq il-proprjetà, dak iċ-ċertifikat dik il-valutazzjoni se tkun tapplika u se tkun tot. Mintoff tkellem ukoll dwar x'kienet jiġri qabel. Kien ikun hemm konflitt bejn il-valutazzjoni tal-perit privat u l-valutazzjoni tal-perit tal-Gvern li mhix aċċettabbli. U kellek ukoll klijenti li jibżgħu jinvestu fil-proprjetà li jkunu xtraw għax jibżgħu li l-perit tal-Gvern jiġi l-qudiem jara li l-valur tal-post jiswa aktar is-salaġġi rranġat u kienet iżżomm l-ekonomija milli timxi. Sandro Ketkuti żied jgħid li s-sistema l-ġdida se tkun waħda ġusta kemm għall-iżviluppaturi kif ukoll għall-poplu ġenerali. Is-sistema kienet waħda li kien fiha anomalija kbira, kienet inġusta, illi kien kulħadd qisu qiegħed jabbuża mis-sistema. Fil-fatt ma kienx hekk, kien hawn ħafna nies innoċenti illi kienu qegħdin jeħlu multi bla doċċ u kienet waħda kifra ħafna. Mintoff faħħar li l-Gvern li kkonsulta mal-periti qabel nieda l-liġi, filwaqt li Ketkuti fakkar li din kienet proposta tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi u li ntlaqet tajjeb ħafna fil-baġit tas-sena l-oħra.